Nissuktaw bir-raba' ktieb. Paragrafu 4. F'dawk is-snin, meta bdejt nagħllem f'Belt Welidi, iltqajt ma' ħabib li għożżejtu ħafna għax kellu l-istess ħerqa għat-tagħlim bħali. Kien daqsi fil-għomor u fl-aħjar ta' żożitu bħali. Kbirna flimkien fit-tfulitna, morna f'iskola waħda u konna nissieħbu fil-logħob. Fiċkunitna ma kienx ħabib tiegħi daqskemm meta rġajna ltqajna. U anqas wara li ltqajna ma tnislet bejnietna dik li ħbiberija tas-sew, għax ma tkunx ħbiberija tas-sew ħlif meta int biha taqqad bejniethom lil dawk li jintrabtu miegħek bl-imħabba li ssawbet fi qlubna permezz tal-Ispirtu Santu li kien mogħti lilna. Madankollu kienet ħbiberija mill-oħla għalija. Iżjed u iżjed għax it-tnej kellna l-istess xeħtiet. F'żożitu kien ħaddan il-fidi vera, għad li ma kienx sħiħ għal kollox fiha. Jien warrabtu minna u waqqajtu fil-ħażen tal-ħrejjef superstizzjużi li minħabba fihom bekkejt lill-ommi. Dak il-bniedem sar bħali, moħħu mimli bil-elt u jien ma stajtx ngħaddi mingħajru. U wara, inti ġrejt wara dawk li ħarbu minnek, o Alla li titħallas imma li f'ħin wieħed inti lajn ta' kull ħniena li b'ħafna modi tal-għaġeb treġġana lura għandek. Ara, inti ħtaft lil dak il-bniedem minn din il-ħajja wara bil-kemm sena li sar ħabib tiegħi. Ħelu aktar mill-ewwiet kollha li doqt f'ħajti f'dak iż-żmien. Min jista' waħdu jgħod l-emejjel tiegħek ta' tifħir li wieħed iġarrab waħdu fih innifsu? Int x'għamilt Alla tiegħi f'dawk il-jiem? Kemm tassew ħadd ma jista' jarbel il-ġudizzji tiegħek mill-qiegħ. Dam ħafna mixħud jaħraq bid-deni u mitluf bil-għaraq tal-mewt fuq ġbinu. Meta qataw qalbhom minnu, għamduh bla ma kien jaf. Jien ma ħabbilx rasi, għax stennejt li l-ispirtu tiegħu jibqa' sħiħ fil-femiet li ħa minn għandi u mhux f'dak li sar fuq ġismu meta ma kienx f'sensieħ. Iżda ġara kollox bil-maqlub ta' dak li ħsibt jien. Qaleb għall-aħjar u ħeles mill-periklu. Billi jien ma kontx nitqanqal minn ħdeħ għax konna marbutin ħafna bejnietna. Wara ftit stajt inkellmu u wkoll felaħ ikellimni. Minnu fih batni ċċajta qudiemu stess bil-mamudija li tawh waqt li kien mitluf għal kollox minn moħħu u s-sensi tiegħu. Stennejtu se jitħaq miegħi, imma kien diġà sar jaf li għamduh. U ħares biċċiera lejja, qisni kont xi għadu tiegħu. U b'sinċerità tal-għaġeb li ma stennejtiex minnu, wissieni biex ma nżidx ngħidlu ħwejjeġ bħal dawk jekk irrid nibqa' ħabib tiegħu. Jien amblajt u tħawwadt, iżda ma wrejtu xejn. Ħallejt għal meta jerġa' jieħu saħħtu u jiġi ftiegħu għal kollox biex inkun nista' nitħaddet miegħu kif irrid. Imma inħata fil-bot mill-ġen tiegħi biex inti żommuli ħdejk għal faraġġ tiegħi. Ftit jiem wara waqt li jien kont barra reġa' telgħalu d-deni u miet. Inniket firix li dalma fuq qalbi. Inħares fejn inħares, kont nilmaħ il-mewt. Belt Welidi saret martirju għalija. Dar missieri imtliet li bidwejjaq li ma bħalhom.
Kull ma konna naqsmu fl-imkien bejnietna, minajru sar iċarrat li qalbi bisħiħ. Għajnejja kienu jfittxuh kullimkien, imma għal xejn. U bdejt nobot dak kollu li kien minajru. Ħadd iżjed ma seta' jgħidli ara ma jdumx ma jiġi, kif kienu jgħiduli f'ħajtu meta kien ikun barra. Sirt kwistjoni kbira għalija nnifsi. Kont nistaqsi lil ruħi l-għala kienet imnikta u qiegħda tħawwadni daqshekk u qatt ma għarfet tweġibni. Jekk ngħidilha it-tama falla, ma kienx tisma' minni. U bir-raġun. Għax il-bniedem mill-leżes li tilfet kien aħjar u iżjed tassew minn dak il-fantażma li kont nurija biex tittama fih. Id-dmuħ biss kien ħelu għalija u ħapost ħabibi fost il-ħwejjeġ ta' faraġ għal ruħi. U issa, mulej, dan kollu għadda u l-ġerħa ta' qalbi għalqet biż-żmien. Nista' nisma' minn għandek li int il-verità. Nista' nressaq il-widnejn ta' qalbi qrib fommok biex tgħidli l-għala dmuħ u ħelu għall-imsejknin. Forsi int għad li tinsab kullimkien, warrabt il-miżerja tagħna l-bot minnek, u waqt li inti tibqa' fik innifsek, aħna nibqgħu nixxejru skont it-tiġrib tagħna? U madankollu, jekk ma nsemmulekx il-biki tagħna f'widnejk, ma jibqa' xejn mit-tama tagħna. X'inhi mela r-raġuni li mill-imrar tal-ħajja niġbru frott ħelu tal-fieq u biki u tnejt u tinwieħ. Il-kawża ta' din il-ħlewwa hi forsi t-tama li inti tisma' dan kollu? Hekk ta' bilħaq jiġri fit-talb, għax anqal mix-xewqa li jasal quddiemek. Imma nista' forsi ngħid li dan ġara wkoll fid-dbatija tat-telfa u n-niket li ġarrabt f'dawk il-jiem? Għax jien la kont nittama u lanqas nitlob bid-dmuħ f'għajnejja li nerġa' naraħ ħaj, imma kont biss insofri u nibki. Kien fini ħasra u tlift il-għena tiegħi. Jew forsi l-biki feħ l-imrar tiegħu imma jserraħna mit-toma qarsa ta' dak li fl-imoddi kien jennina u mbagħad stmerrejnieh. Għalfejn qiegħed ingħid dan kollu? Issa mhux żmien li noqgħod nistaqsik imma li nagħmillek l-istqarrijiet tiegħi. Kont bniedem imsejken u miskinu kull min jintrabad bl-imħabba mal-ħwejjeġ tal-art għax itertaq qalbu jekk jitlifhom. Imbagħad jintebaħ bil-qagħda msejkna li fiha jsib ruħu, anzi li kien jinsab fiha sa minn qabel ma tilifhom. Dan hu li ġrali f'dik il-ħabta. Kont nibki biki taqsim il-qalb u nsib is-serħ tiegħi f'dan l-imrar. Kont hekk imsejken li l-istess ħajt imsejkna kienet eżes għalija minn dak il-ħabib. Xtaqt imbiddilha, iżda ma rridx nitlef lilha minn floku. Jingħad jekk mhux ħrafa li Oreste u Pilade bejniethom xtaqu li għall-inqas imutu flimkien, għax għalihom kien għar mill-mewt jekk ma jgħixux flimkien. Ma nafx kontx lest biex nagħmel hekk jien ukoll ma' ħabibi. Ġewwa fija ħassejt xi ħaġa bil-maqlub ħafna ta' dan. Ma nafx infisser x'kienet. Il-ħajja kienet iddejjaqni bisħieħ. Imma f'ħin wieħed il-mewt kienet beżżani. Naħseb li aktar ma kont inħobbu
aktar sirt nobot il-mewt li serqituli u nibża minna isa xi għadu mill-leħrex. Derli li la darba setet taħtaf lilu fi żmien qasir kienet se taħtaf lil kulħadd. Danu sewwa sew li ħassejt niftakar. Ara qalbi Alla tiegħi, ara x'hemm ġewwa fiha, ħares lejn tifkirieti, tama tiegħi, int li tnaddafni mill-ħmieġ ta' ħsus bħal dawn, li ddawwar li għajnejja lejk u taqlali riġlejja miġbiek. Kont nistaġeb kif il-bnedmin l-oħra jibqgħu ħajjin la darba mid dak li għalija kien hekk każis qisu mu se jmut qatt u iżjed kont nistaġeb kif wara mewtu stajt nibqa' ħaj jien li kont hu ieħor. Sewwa qal wieħed fuq ħabibu meta qal li hu nofs ruħu. Jien kont inħoss li ruħi u ruħu kienu ruħ waħda f'żewġ iġsma. Għalhekk stmerrejt il-ħajja għax ma rridx ngħixha bin-nofs. U jista' jkun li għalhekk ukoll bżajt immut biex dak li ħabbejt ħafna ma jmutx kollu kemmu. Kemmu iblaħ min ma jafx iħobb lill-bniedem ta' bniedem li hu. Kemmu bla moħħ min ma jilqax bis-sabar lill-bniedem tal-li hu. Hekk kont jien f'dak iż-żmien u minħabba f'hekk kont nisħon, nitniet, nibki u nitħawwad u la stajt insib kwiet u lanqas seħħ li nifhem. Kont inġor ġewwa fija ruħ imbiċċra b'demm ma jċarċar, ruħ li ma felħetx tissapportini nġorra u mkien ma sibt fejn inqiegħda. Ma stajtx insibilha fejn tistrieħ, la fl-imsaġar sbieħ, la fil-lob jew fl-għana, la fil-ġonna mfewħa, la fl-ikliet kbar, la fil-għena ta' dari u sotti, u lanqas fil-kotba u l-poeżija. Kollox kien ikexkixa sad-dawl tal-jum u kienet tistkerraħ u tobot dak kollu li ma kienx ħabibi minn barra tnejt u l-biki għax f'dawn biss kienet issib ftit mistrieħ. U meta tieqaf mit-tnejt u l-biki kienet ittaqqalni bidwejja li ma bħalhom. Kont naf mulej li kien imisni nerfaħħa lejk biex tfejjaq jieli. Imma dan la ridt u lanqas stajt namlu, iżjed u iżjed għax jien u naħseb fik, ma kontx inġibek f'moħħi bħala ħaġa sħiħa u soda. Moħħi kien jara mhux lilek, iżda l-fruwa ta' fantażma. L-iżbal tiegħi kien l-Alla tiegħi. U meta kont nipprova nqiegħed lil ruħi fih danu biex tistrieħ, kienet tibqa' nieżla fil-vojt u terġa' tinxteħed fuqi. U hekk bqajt għalija nnifsi rokna ta' dwejjaq li la stajt nibqa' fiha u lanqas stajt noħroġ minnha. Fejn setet qalbi taħrab minn qalbi? Fejn stajt naħrab minn innifsi? Kif stajt ma nimxix warajja stess? Iżda ħrabt minn belt twelidi. Bekk għall-inqas għajnejja setaw inqas minn qabel ifittxu lil ħabibi fejn ma kinux imdorin jarawh. U minn Tagaste mort f'Kartaġni. Iż-żmien la jieħu btala u lanqas jibqa' dej fil-as minn quddiem is-sensi tagħna. U jagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb fir-ruħ. Kien jiġi kuljum u jibqa' dej, u kull darba li jiġi u jgħaddi kien inissidli tagħmid ġodda u jġibli tifkiriet oħra. Qajla qajl
reġa' fetaħ li t-triqat tal-pjaċiri li moddija u dawn daħlu minn flok in-niket tiegħi. Iżda mbagħad ġie fuqi mhux niket ġdid, imma kawżi ta' ħafna niket ieħor. In-niket ta' mewt ħabibi kien nifidli qalbi bħeffa kbira. Imma x'kienet il-kawża jekk mhux għax sawwabt lil ruħi fuq ir-ramel billi bniedem li jmut ħabbejtu qisu mhu se jmut qatt. Il-faraġġ li sibt minn ħbiebi l-oħra kien iserraħni u jsaħħaħni ħafna ta' bilħaq. Flimkien magħhom kont inxerret imħabti fuq dak kollu li ħabbejt minn flokok, fuq il-ħrafa ta' erq li ma bħalu, dak il-gideb bla tarf li bit-tmellis ħajjen tiegħu kien iġiel lil widnejna jikluna u jħassrilna moħħna. Imma dik il-ħrafa ma kinitx tintemli mal-mewt ta' xi ħadd minn ħbiebi. Kien hemm ukoll ħwejjeġ oħra jorbtuni iżjed magħhom. It-taħdid u d-daħq bejnietna. Ir-rispett ħlejju lejn xulxin. Il-qari flimkien ta' kodba li joġbu, iċ-ċajt flimkien u l-modija ta' żmien bejnietna. Xi drabi nuqqas ċkejken ta' ftehim bla ebda mibeda bħal meta wieħed jaħodha miegħu innifsu. Il-ħafna qbil bejnietna li naslu għalih permezz tal-istess nuqqas rari ħafna ta' ftehim. It-tagħlim lil xulxin jew minn xulxin. Ix-xewqa bla sabar għal ħbieb imbeda. Il-merħba ferrieħa li nagħtuhom meta jerġgħu lura fostna. Dawn, flimkien ma' sinjali oħra bħalhom, ħerġin minn qlub li jħobbu u jinħabbu u mfissrin permezz tal-fom, l-sien, il-għajnejn u elf tqanqila oħra mill-oħla, kienu qishom ġamar idewbilna l-erwieħ tagħna u minn ħafna rwieħ isawwar waħda biss. Danu li jinħab fil-ħbieb. U jinħab hekk li l-kuxjenza tniggizna jekk ma nroddux imħabba b'imħabba bejnietna. Bla ma nitolbu xejn wieħed mill-ieħor ħlif xhieda ta' ħbiberija. Min hawn ġej in-niket meta jmut ħabib, id-dalma ta' dbatija, il-bidla tal-ħlewwa f'imrar għal qalb masura u l-mewt ta' min jibqa' ħaj minħabba l-ħajja mitlufa ta' min imut. Jieni min iħobb lilek, min iħobb lil ħabib fik u lil-ladu minħabba fik. Ma jitlef ebda għażiż dak biss li għalih kulħadd u għażiż f'min ma jista' jintilef qatt. U min ma jista' jintilef qatt ħlief Alla tagħna. Alla li jagħmel is-sema u l-art u jimlihom għax ħalaqhom billi mlihom. Lilek ħadd ma jitilfek ħlief dak li jitilqek. U fejn imur jew fejn jaħrab min jitilqek? Jaħrab mis-slim tiegħek u jaqa' fil-għadab tiegħek. Hemm x'imkien fejn ma jsibx il-liġi tiegħek għall-pjena tiegħu. U l-liġi tiegħek hija l-verità. U l-verità hija int. Alla tal-eżerċti, reġġana għalli konna, itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Ir-ruħ tal-bniedem iddur fejn iddur, kullimkien barra minnek, teħel fid-dbatijiet, anki jekk tintrabat ma' żbuħijiet barranin għalik u għalija nfisha. Għax dawn ma huma żbuħijiet xejn jekk mhumiex ġejjin minnek. Ifiġġu u josfru. Ifiġġu u donnom jibdew jeżistu. Jikbru sa ma jilħqu l-omor tagħhom
imbagħad jeqdiemu u jintemmu. Mhux kollha jeqdiemu, iżda l-koll jintemmu. Mela meta jidhru u jibdew ifittxu l-eżistenza tagħhom, aktar ma jikbru malajr biex isiru jeżistu, aktar iħaffu lejn it-tmiem tal-eżistenza tagħhom. Sa hawn biss jistgħu jaslu, u int daqshekk biss tajthom, għaliex huma minn dawk il-ħwejjeġ li ma jeżistux kollha kemm huma f'ħin wieħed, iżda jintemmu u jiġu oħrajn minn flokhom u hekk il-koll li sawru l-univers bħala biċċiet minnu. L-istess jingħad mid-diskors tagħna. Isir permezz ta' ħafna ħsejjes, wieħed wara l-ieħor. Ma jkunx diskors sħiħ jekk kelma wara li titlissen ma tibqax għaddejja biex oħra titlissen floka. Ħatfaħrek ruħi għal dawk il-ħwejjeġ Alla li ħlaqt kollox, basta ma teħilx magħhom bil-kolla tal-imħabba permezz tas-sensi tal-ġisem. U ma jgħaddu u jibqgħu sejrin lejn it-tmiem tagħhom. Iżda bġibdiet moqżiża jagħmlu ħsara kbira lir-ruħ. Għaliex tixtieq tkun fil-ħwejjeġ li tħobb u joġobha tistrieħ fosthom. Imma fosthom ma ssibx fejn tistrieħ, għax huma ma jieqfu qatt, jaħarbu. U min jista' jilħaqhom bis-sensi tal-ġisem? Min jista' jaqbadhom imqar meta jkunu fil-qrib? Is-sensi tal-ġisem jaħdmu bil-mod għax huma tal-ġisem. Hekk huma magħmula. U dan hu biżżejjed biex jintlaħaq il-ħsieb li ssawru għalih. Iżda mhumiex biżżejjed biex iwaqqfu dak li jkun għaddej mill-bidu tiegħu sa tmiemu. Fil-kelma tiegħek li permezz tagħha saru, jisimgħu xi jgħidilhom minn hawn sa hawn. Tkunx firħa ruħ tiegħi u la ttarraxxi l-widna ta' qalbek bil-ħsejjes tal-fruqa tiegħek. Isma' int ukoll il-kelma nfisha qiegħda ssejjaħlek biex terġa' lura. Il-post tal-kwiet li ma jitħassarx huwa dak fejn ħadd ma jwarrab l-imħabba jekk ma twarrabx. Ara, dawk il-ħwejjeġ jgħaddu biex jiġu oħrajn minn flokhom. U hekk l-univers ta' hawn iseħħ permezz ta' kull biċċa minnu. Huwa jien se nwarrab minn x'imkien. Tgħid il-kelma ta' Alla. Ammar fiha ruħ tiegħi u ħalli f'idejha kull ma ġiek minnha. Int li qiegħda tħossok mifnija mill-qerq. Ħalli f'idejn il-verità kull ma ġiek mill-verità u ma titlef xejn. Kull ma tħassarlek jerġa' jissaħħaħ. Kull ma sar dajjef fik jerġa' jiġi f'siktu. Kull ma tħeddel fik jerġa' jieqaf u jiġġedded, jintrabat miegħek bla ma jġorrok l-isfel miegħu u jibqa' wieqaf miegħek ħdejn Alla li hu sod u jibqa' għal dejjem. Il-għala fi ħżunitek trid timxi wara l-ġisem tiegħek. Ħalli lilu jdur u jimxi warajk. Kull meta tħoss xi ħaġa permezz tal-ġisem, tkun qiegħda tħoss biċċa waħda biss minnha. U ma tara fiex sħiħa kif inhi, għad li l-biċċiet jogħġbuk ukoll. Li kieku kull sens ta' ġismek seta' jifhem is-sħiħ kollu kemm hu u ma kienx bħalma hu issa b'kastig tiegħek. Jiġifieri iwassal għal biċċa waħda biss u mhux iżjed. Kieku int kont tkun trid li l-ħwejjeġ kollha li jeżistu bħalissa jibqgħu għaddejjin biex tgawdihom aħjar il-koll flimkien.
Bl-istess sens ta' ġismek, inti tisma' kull ma ngħidu u żgur ma tridx li s-sillabi jżommu weqfin, imma tridhom jibqgħu għaddejjin biex jiġu oħrajn minn flokhom. Hekk li tisma' d-diskors sħiħ. L-istess il-biċċiet li jagħmlu ħaġa waħda sħiħa ma jistgħux jeżistu l-kol f'ħin wieħed biex isawruha. Dejjem hekk jiġri. Li kieku l-biċċiet setgħu jaqgħu kollha taħt is-sens f'ħin wieħed. Kieku kienu jintoġbu aktar il-koll flimkien milli kull waħda għaliha. Wisq aħjar minn dawn il-ħwejjeġ u min għamilhom. U dan hu Alla tagħna li ma jgħaddi qatt għaliex xejn ma jiġi minn floku.